Sport Malta li għaddit minn sensiela ta' ġdid biex illum qed tikseb numru ta' suċċessi u kisbiet bħala ta' proġetti vari u stabilità fl-Aġenda Nazzjonali tal-Isport iċċelebrat l-10 anniversarju tagħha permezz ta' konferenza l-ġimgħa filgħodu. Ġie notat kif fl-aħħar 10 snin Sport Malta laqet il fuq minn 700 delegat għal żewġ konferenzi ewlenin u bosta konferenzi oħrajn. Is-sapport kontinwu lejn diversi għaqdiet u kumitati ma naqas f'dan l-aħħar diċenju biex il-koll f'daqqa waslu ħalli Malta tingħata prominenza fuq il-mappa dinjija tal-isport. F'diskors tal-okkażjoni, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, faħħar lil din l-entità sportiva fejn ukoll araf kif l-attività fiżika qed tingħata importanza qawwija. F'kumment ma' News, il-Ministeru tenna x-xogħol tajjeb ta' Sport Malta u li grazzi għaliha flimkien ma' kunsilli lokali u entitajiet oħrajn se tkun qed tissaħħaħ l-Aġenda Nazzjonali tal-Isport. Sport Malta kellha u għandha rwol importanti ħafna f'dak li hija attività fiżika ġewwa pajjiżna u anke f'dik li hija infrastruttura sportiva ġewwa pajjiżna, però lil mis-suċċessi passati rridu komplu naraw li jkun hemm iktar ħidma, iktar sinerġija ma' diversi entitajiet oħra governattivi u anke dawk li mhumiex governattivi nkomplu naraw u nassiguraw li l-isport ikun parti integrali minn dik li hija l-aġenda nazzjonali. F'din l-okkażjoni għaddaw kol kumment virtwali l-Kummissarju Ewropew Malti responsabbli fost l-oħrajn mill-isport, Glenn Mikallef, fejn semma kif fil-5 snin li ġejjin se jkun qed jagħti priorità lil dan is-settur fil-ħidma tiegħu.